Il-minuta tibda issa. Henry Falzon, artist. Henry minu u x'nu xogħlu? Illi nipprattika l-arti tul dal-aħħar 20 sena. Meta kont żgħir kelli interess kemm fil-fotografija u kemm fil-kartografija li huwa map making u evolvejt ma' żmien arti illi qed tara l-vedu ta' minn fuq. Issa qed tara mappa minn fuq. Komplejt nevolvi, kelli esperjenza familjari kelli bżonn nagħmel żmien l-isptar li figuri u persuni l-isptar ma rajtx. U x-xogħol tiegħi kompla evolva xogħol figurattiv. Il-landscapes m'iniex ħan abbandonhom u xogħol figurattiv ġobni ħafna. U naħseb il-qudiem se nżewweġ il-figuri fil-landscapes. Għaliex huwa importanti għalik dan ix-xogħol? Jiena għandi ċerta bżonnijiet li nesprimi ruħi. Allura l-arti għalija dejjem kienet vettura fejn nista' nasal u nwassal l-istorja tiegħi lil ħadd ieħor.